Il-Karnival Malti kellu jitħassar kaġun tar-riħ qawwi li ħakem lil pajjiżna f'dawn is-sigħat bir-riħ jilħaq il-Forza 8. Permezz ta' messaġġ fuq il-midja soċjali l-organizzaturi spjegaw li wara li tkellmu mal-awtoritajiet kien konklusi li minħabba s-sigurtà mhux biss tal-organizzaturi iżda wkoll tal-pubbliku ġenerali li s-soltu bħat li ta' filgħaxija jinġabru mhux biss biex jaraw il-briju sfin meravigljuż akkumpanjati minn kostumi bellezza iżda wkoll imorru igawdu l-aħħar sigħat ta' ċelebrazzjoni propju fost il-karrijiet tal-Karnival fi Triq Sant'Anna. Ingħad kif il-karrijiet kienu se jibqgħu ipparkjati fil-Fost ta' San Ġagbu sad-9:09 ta' filgħaxija meta rieħ suppost kien imbassar li kien se jbatti biex imbagħad il-karrijiet jibdew it-triq lura fl-imħażer rispettivi. Dan il-Karnival kien wieħed sfortunat għad-dilettanti u l-organizzaturi kif kawża tal-maltemp ma setgħux igawdu dawn il-jiem ta' allegrija u briju kif solitament iqattawhom. L-isfilata tal-karrijiet tal-Karnival saret bistu l-jiem tas-Sibtu tnejn kif kawża tal-maltemp wara tant ħidma u stennija minn numru kbir ta' dilettanti il-Karnival kien ikkaratterizzat minn xita u rieħ. Diversi dilettanti tal-Karnival esprimew id-dispjaċir tagħhom wara tant xhur u ġimgħat ta' sagrifiċċji madankollu insistew il-kwistjoni tat-temp sena wara oħra tkun ta' inkwiet għalihom. Fil-waqt li rringrazzjaw lil numru kbir ta' persuni li kellmuhom u waslulhom messaġġi ta' solidarjetà. Huma saħqu li dan kollu jqawwilhom qalbhom għal sena oħra ta' ħidma. Intant, ir-riħ reġa' ħalla diversi ħsarat f'żoni varji tal-pajjiż b'rapporti ta' billboards illi jinqalbu fost oħrajn. Fl-imsida, scaffolding inqaleb għal nofs it-triq kaġun tal-buffuri li ħakmu l-aħħar sigħat bir-riżultat illi anke xi ġebel spiċċa f'nofs it-triq. Dan il-każ seħħ fi triq il-ħarrub u fortunatament ħadd ma weġġa' f'dan l-inċident.